60 student minn skola sajf u l-Girl Guides ingħataw l-opportunità biex jaraw mill-qrib il-ħidma tal-volontiera biex bejta tal-fkieren fir-Ramla l-Ħamra tkun protetta. Dan f'attività li saret kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Ambjent, in-Nature Trust u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Il-karattri Maggie, il-Fekruna u Stephen il-Gawwi spjegaw li tfal il-ħsara li ssir lil ħajja marittima u kif wieħed għandu jkun responsabbli meta jarmi l-iskart. It-tfal qasmu l-idejat tagħhom dwar soluzzjonijiet sostenibbli f'kontribut dirett favur l-ambjent. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli li qalet kif attivitajiet bħal dawn juru l-importanza tal-edukazzjoni fost it-tfal li posthom mhuwiex biss fuq il-bank tal-iskola. Din l-attività saret ukoll bħala parti mill-kampanja Saving Our Blue li ser tibqa' għaddejja sa 17 ta' Settembru. Daw kollha li huma interessati li jipparteċipaw jistgħu jagħmlu kuntatt fuq il-paġni soċjali ta' Facebook jew Instagram.